Fuq fom kulħadd, ġrajiet mill-modi, kitba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Bela Baldacchino, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio. It-12 episodju, il-ġuri tal-ħomor. Fl-episodju tal-lum ser nittrattaw ġuri li sar f'pajjiżna fl-1933. Kien ġuri politiku li fil-mira tiegħu kellu persuni li kienu jħaddnu twemmin soċjalista. Kienet ġrajja li meta seħħet kienet fuq fom kulħadd. Queensland Government Gazette, Germany has signed the armistice with the Allies, and that consequently the war that has devastated the world for more than 4 years is at an end. It-tmiem tal-ewwel gwerra dinjija fl-1918 ġab miegħu tibdil kbir fl-Ewropa. Fost l-oħrajn fir-Russja, ġie fit-tmiem r-renju ta' sekli sħaħ tad-dinastija Romanov bil-ktar Nicholas u l-familja tiegħu jispiċċaw saħansitra maqtula. Dawk li ġew wara kienu xhur ta' inċertezza u ta' gwerra ċivili li eventwalment waslu biex inħolqot l-Unjoni Sovjetika immexxija mill-Partit Komunista taħt Vladimir Lenin. L-iskop iddikjarat tal-Unjoni Sovjetika kien dak li l-komuniżmu jinfirex kemm jista' jkun mad-dinja. F'Malta, dawn kienu s-snin meta twaqqfu formalment l-ewwel partiti politiċi. Kienu snin meta saru l-ewwel elezzjonijiet ġenerali. Il-possibilità ta' infiltrazzjoni tas soċjaliżmu tal-komuniżmu f'Malta kienet mogħtija attenzjoni mill-awtoritajiet kemm ċivili kif ukoll reliġjużi. Fil-mira fuq qudiemnet ta' akkużi ta' estremiżmu politiku kien hemm il-Partit tal-Ħaddiema li twaqqaf fil-15 ta' Ottubru tal-1920. Inċident li seħħ f'April 1921 waqt konferenza fil-każin tal-banda Deroan f'Ħażebbuġ kien għoddu wassal biex il-Partit tal-Ħaddiema jisfaxxa f'qasir żmien. Wieħed mit-12 il-fundaturi tal-Partit tal-Ħaddiema, Michelange Borch, tkellem f'din il-konferenza dwar il-ħtieġa li jkun hemm fidwa tal-ħaddiema Maltin u semma kif ħaddiema f'pajjiżi oħra meta rrefgħu rashom u rew snierhom, dawk li qabel kienu qed jirdawlhom demmhom kellhom jistmawhom kif jixrqlhom. Borch appella lil ħaddiema Maltin biex jieħdu ħsieb tagħhom infushom għax sa dakinhar kienu smati ta' l-sira u bejjem u mħallsa mill-lar. Il-Gazzetta Nazzjonalista Malta minnu fih akkużat li l-Partit tal-Ħaddiema li mhux biss ma setax iġib ġid u paċi fost il-ħaddiema, iżda kien se jġib ħsara u mibeda. L-isqof Mauro Caruana wkoll ħass li fisem il-Knisja kellu jgħid tiegħu f'ċirkolari maħruġa fit-23 ta' April 1921 qal illi l-espressjonijiet użati f'Ħażebbuġ kienu qed jintużaw minn l-ar nies fost is-soċjalisti u li kienu jwasslu għal mibeda f'bejn il-bnedmin u jġibu r-rivoluzzjoni, demm u rewwixti u li lilu ħolqulu dulur. L-isqof Caruana kkundanna dan il-kliem u għamel weda lill-Alla li ma kien se iħalli lil ħadd jiġi ingannat waqt li kulħadd kellu jifhem il-malizzja wara dan il-kliem. Fl-1921 ċirkolari bħal dik maħruġa mill-Arċisqof tant kellha saħħa li fiħdan il-Partit tal-Ħaddiema bdiet tkun ikkunsidrata l-possibilità li l-istess partit ikun xolt. Wara diskussjoni twila iżda kien deċiż li minflok tintbagħat ittra ta' spjegazzjoni lill-isqof. (1926). Is-sena li fiha fl-Isla l-Partit tal-Ħaddiema iċċelebra għall-ewwel darba il-festa tal-ewwel ta' Mejju.
L-oriġini ta' din il-festa kienet tmur lura lejn l-1886 fl-Istati Uniti meta f'Chicago seħħew ta' strikes li matulhom inqatlu numru ta' ħaddiema. 3 snin wara jum il-ħaddiem beda jkun iċċelebrat fl-Ewropa billi kienu jiġu infakra l-Marti ta' Chicago. F'Malta, strumentali biex tkun iċċelebrata l-ewwel darba l-festa tal-ewwel ta' Mejju kien John F. Marks, ħaddiem it-Tarzna mill-Isla u attivist fil-Partit tal-Ħaddiema. Bil-kuntatti li Marks kellu ma' José Orlando, segretarju ġenerali tal-Partit tal-Ħaddiema, u ma' Gino Muscata Zoppardi, l-editur tal-ġurnal Labour Opinion, ingħata l-ispazju biex iħeġġeġ lil ħaddiema Maltin jiċċelebraw l-ewwel ta' Mejju. Fil-Labour Opinion tal-15 ta' April 1926, Marks kiteb: F'pajjiżi oħra, dil-kommemorazzjoni ssir dimostrazzjonijiet matul it-tirqat tal-belt u b'diskorsi dwar il-moviment politiku tal-ħaddiema. Nittama li l-partit tagħna jibda minn din is-sena u jagħmel xi ħaġa. Għalissa ma hemmx bżonn dimostrazzjonijiet, kollox bil-mod. Nistgħu però nirranġaw lil kumitati distrettwali dakinhar kollha jtellaw il-bnadar fuq il-bjut u anke jorganizzaw xi festin żgħir b'xi diskorsi fuq il-partit tagħna u l-moviment laburista. Lejn tmiem April fil-Labour Opinion dera avviż ħabbar li fl-4 ta' Mejju fil-każin tal-Partit tal-Ħaddiema fl-Isla kienet ser tkun iċċelebrata l-ewwel darba l-festa tal-ewwel ta' Mejju. Għal din l-ewwel ċelebrazzjoni attendew ħafna nies l-aktar mill-Isla. Dawk preżenti kellhom warda ħamra fuq il-pavru u saru messaġġi minn 15 il-kelliem. Wara sar riċeviment u kien hemm daq mill-banda. Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-Gazzetta Malta tagħna ħareġ ikkundanna lil dawk li kienu ċċelebraw l-ewwel ta' Mejju fl-Isla u sejħilhom bħala qarrieqa u parti mir-Rivoluzzjoni Soċjalista Internazzjonali. Din il-gazzetta kienet qalet li l-ħaddiema Maltin kellhom jiċċelebraw il-Labor Day billi jippreżentaw irwieħhom quddiem ix-xbija tal-qalb imqazza ta' Ġesu u jkantaw l-innu tat-Te-Deum. Fis-snin ta' wara l-Gazzetta tal-Knisja leħen is-sewwa kienet issejjaħ lil dawk li kienu jiċċelebraw l-ewwel ta' Mejju bħala tal-Bandiera Ħamra u għajb għal Malta Kattolika. Għall-Gazzetta Nazzjonalista Malta tagħna dawk li kienu jiċċelebraw l-ewwel ta' Mejju kienu xewwiexa muqżiża li riedu jiddedikaw l-ewwel ta' Mejju lix-Xitan, fnik Soċjalisti Maltin u tużana disprati jgħixu bl-akkarija u għażżenin daqs ballottra. Fl-istess sena li bda jkun infakkar l-ewwel ta' Mejju fl-1926 twaqfet l-Għaqda Proletarja Maltija. F'Ottubru tal-istess sena l-Għaqda ippubblikat fuljet bl-isem l-Idea Soċjalista li kien jitkellem fost l-oħrajn dwar ir-Rivoluzzjoni Franċiża, il-Moviment Internazzjonali Soċjalista, il-festa tal-ewwel ta' Mejju, ġurnata ta' 8 sigħat xogħol, l-emanċipazzjoni tan-nisa u l-edukazzjoni. F'dan il-fuljet kien hemm miktub li kien biss is-soċjaliżmu li seta' jwassal għal ħelsien tal-ħaddiema li ma kellhom xejn xi tilfuh li fil-jasar ekonomiku u soċjali tagħhom. L-Għaqda għamlitha ċara li kienet ser tkun qed tippubblika letteratura soċjalista oħra bil-għan li l-ħaddiema jkunu meħlusa mill-iskjavitu mentali. Kienu l-membri tal-istess Għaqda li ħarġu minn buthom il-flus neċessarji biex dan il-fuljet seta' jiġi ppubblikat. Imbijaw ma' 900 kopja, l-aktar il-ħaddiema tat-Tarzna. Fl-istess ħin iżda dan il-fuljet ma niżel xejn tajjeb mal-forzi konservattivi ewlenija fosthom il-Knisja.
F'Novembru tal-1926 l-Isqof ta' Malta, Mauro Caruana, ħareġ ċirkolari fejn mhux biss ikkundanna l-fuljet l-idea soċjalista, iżda ħeġġeġ lil kull min kien Kattoliku biex ma jaqraħx. Min-naħa tiegħu l-Isqof ta' Għawdex Mikil Gonzi sejjaħ dan il-fuljet bħala wieħed velenus. L-impatt ta' reazzjoni tal-Knisja tant kienet qawwija li fil-jiem ta' wara l-għaqda proletarja Maltija ġiet xulta. 5 xhur wara, iżda f'Marzu 1927, uħud minn dawk li kienu waqfu l-għaqda iltaqgħu u weldu dik li baqgħet magħrufa bħala l-Għaqda Soċjalista Maltija. Kien iddikjarat sa mill-bidunet li l-prinċipji ewlenin tal-għaqda kienu dawk tas soċjaliżmu internazzjonali. Numru sew ta' attivisti tal-Għaqda Soċjalista Maltija jew kienu ħadmu ma' Manuel Dimek, riformatur soċjali ewlieni f'Malta fit-tmiem is-seklu 19 u l-bidu tas-seklu 20 li spiċċa miet eżiljat fl-Eġittu, jew kienu jħadmu it-twemmin tiegħu. Fil-fatt ħafna kienu jħarsu lejn din l-għaqda bħala il-werrieta tax-xirka tal-imdawlin li kien waqqaf Dimek stess. Dimek rid jeqret minn moħħ il-Maltin drawit qudma u minflok ixerret idea ġodda ta' dawlu progress. Lin-nisa Maltin ridhom jemnu li kellhom ikunu f'kollox daqs l-irġiel. Malta kellha ssir Repubblika bid-destin tagħha f'idejha. Ried li tidħol il-paga minima. Il-ġurnata tax-xogħol kellha tkun ta' 8 sigħat kuljum waqt li kellhom jinbnew djar għal ħaddiema. Ħafna mill-membri tal-Għaqda Soċjalista Maltija kienu ħaddiema tat-Tarzna. Fl-istess ħin ħafna mill-membri kienu jgħixu fil-Kottonera primarjament fl-Isla. L-Għaqda adottat il-bandiera l-ħamra bħala l-bandiera tagħha għaliex l-aħmar kien jissimbolizza l-kulur tad-demm li kien jaqqat lil ħaddiema madwar id-dinja. L-emblema tal-Għaqda kienet magħmula mill-minġel u l-martell. Meta l-Għaqda ġiet biex tippubblika l-ewwel fuljet tagħha, ma sabet lil ħadd li kien lest jidħol għal din il-biċċa xogħol u kellha tinxtara magna biex l-Għaqda tkun tista' tippubblika l-fuljet tagħha. Mixmux olja min sinin innifsi ħaddima marradin nil-maħtuq il-miskerrin bimħabbitom insabrin ma kilitom jittimaw tuli snin fil-barriri l-portijiet Settembru 1932. Il-Gvern kolonjali Ingliż idaħħal fis-seħħ f'Malta l-ordinanza ta' sedizzjoni biex tkun ikkontrollata l-importazzjoni, il-pubblikazzjoni, il-possess u d-distribuzzjoni ta' materjal meqjus bħala perikolus u li kien iħeġġeġ lin-nies biex jirvellaw kontra l-gvernijiet tagħhom. 6 xhur biss wara fit-18 ta' Marzu 1933 il-Gvernatur Sir David Campbell ħareġ sensiela ta' mandati biex il-pulizija tkun tista' tagħmel raids fid-djar u fi proprjetà oħra ta' 9 persuni bilan li jinstab għandhom dak li ssejjaħ bħala materjal perikolus u sedizzjuż. Dawk milquta minn dawn ir-raids kienu Carmenu Karabott, Gianni Valvo, Luigi Azzopardi, Salvo Pulis, Giuseppe Orlando, Joseph Storace, Francesco Pulis, Juan Mamo u Gino Muscata Azzopardi. Ħafna minn dawn il-persuni kellhom rabta diretta mal-Għaqda Soċjalista Maltija u kienu mitħla tal-Partit tal-Ħaddiema. Xar qabel ma saru dawn ir-raids, il-Gvernatur f'diskors lil kappillani kien talabhom biex jgħinu lill-Gvern Ingliż fil-ġlieda kontra l-firxa tal-propaganda komunista f'Malta. Fil-fatt ir-raġuni ewlenija li ingħatat biex jiġu ġustifikati dawn ir-raids kienet dik li riedet tinqered organizzazzjoni komunista li kienet ibbażata fit-Tarzna. L-Ingliżi qalu rridu jevitaw sitwazzjoni fejn din l-organizzazzjoni
tikber f'moviment li jpoġġi f'periklu s-sigurtà ta' Malta bħala fortizza tal-Imperu Ingliż. Korrispondenza konfidenzjali mal-awtoritajiet kolonjali f'Londra, il-Gvernatur Campbell ġustifika r-raids fuq il-bażi li 6 mill-persuni li għandhom saru tfittxijiet tresqu l-qorti quddiem il-Maġistrat Wirt li kien ex-kandidat nazzjonalista. Dawn kienu Carmenu Karabot, Gianni Valvo, Luigi Azzopardi u Salvo Pulis, kollha ħaddiema tat-Tarzna, José Orlando u Joseph Storace. Il-ġuri li beda fit-28 ta' April 1933 u li baqa' magħruf bħala l-ġuri tal-Homor kien l-itwal wieħed sa dak iż-żmien, b'kollox kien hemm 35 seduta. Carmenu Karabot kien akkużat li b'mod klandestin kien qiegħed jiċċirkola u jbieħ letteratura soċjalista u komunista u li kien qiegħed jimmina t-twemmin reliġjuż tal-poplu Malti Wawċi billi kien qed jippromovi l-ateizmu. Karabot kellu ħanut li minnu kien ibih il-fuljetti tal-Għaqda Soċjalista Maltija. Gianni Valvo, wieħed mill-attivisti ewlenin tal-Għaqda Soċjalista Maltija, kien akkużat fost l-oħrajn li kellu fil-possess tiegħu kopji tal-gazzetta Il-Bandiera tal-Maltin li kien jippubblika fis-snin ta' qabel Manuel Dimek. Luigi Azzopardi li kien il-President tal-Għaqda Soċjalista Maltija minn barra li kien akkużat li kellu fil-possess tiegħu pubblikazzjonijiet perikolużi, kien akkużat ukoll li kien kiteb numru ta' artikli li fihom ħeġġeġ lill-qarrija biex jimxu wara ideali rivoluzzjonarji u soċjalisti. Salvo Pulis kien akkużat li kien wieħed mill-aktar membri prominenti tal-Għaqda Soċjalista Maltija u li kien l-awtur ta' numru ta' fuljetti tal-istess għaqda. Kien akkużat ukoll li kellu fil-possess tiegħu il-kliem tal-innu l-Internazzjonal li kien ikkunsidrat bħala innu perikoluż u anki kopja tal-gazzetta tal-Partit Komunista Ingliż The Daily Worker. José Orlando kien akkużat li kellu letteratura sedizzjuża u li kien f'kuntatt fost oħrajn mal-editur tal-gazzetta tal-Partit Soċjalista Taljan Avanti. Kien akkużat ukoll li għandu instab makkinarju użat biex jiġu stampati l-fuljetti tal-Għaqda Soċjalista u li bħala kelliem f'bosta meetings tal-Partit tal-Ħaddiema ippromuova il-mibeda soċjali. Joseph Storace li la kien membru tal-Għaqda Soċjalista Maltija u lanqas kien mitla ta' xi wħud mill-membri, safa xorta waħda akkużat li kien qed jaħdem biex ixerret f'Malta il-propaganda komunista mill-Unjoni Sovjetika. Fis-sentenza tiegħu il-Maġistrat Wirt sab lill-Għaqda Soċjalista Maltija bħala ħatja li ridet tagħmel minn Malta Repubblika Soċjalista u li aċċettat għandha letteratura estremista u li ppubblikat numru ta' fuljetti ta' twemmin soċjalista bil-lingwa Maltija. L-Għaqda nstabet ħatja wkoll li bl-attivitajiet kriminali tagħha kienet qed thedded is-sigurtà u l-bonordni tal-pajjiż. Carmenu Karabot indbat 3 xhur ħabs u kien immultat 15 lira, l-ekwivalenti ta' 1,600 euro. Salvo Pulis kellu jħallas multa ta' 15 lira. Gianni Valvo indbat 10 ħabs u kellu jħallas multa ta' 10 liri, l-ekwivalenti ta' 1,000 euro. Luigi Azzopardi u José Orlando indbatu xarejn ħabs u sfaw multati 10 liri. Joseph Storace ma nstabx ħati. Dawk li nstabu ħatja tilfu l-impjeg tagħhom u wħud minnhom kellhom saħansitra jemigraw. Il-ġuri tal-Homor ħalla impatt fuq il-Partit tal-Ħaddiema li diġà kien jinsab f'pożizzjoni ferm diffiċli wara li fl-elezzjoni ġenerali tal-1932 kien tella d-deputat wieħed biss. Wara s-sentenzi mogħtija mill-attivisti tal-Għaqda Soċjalista Maltija, il-mexxej tal-Partit tal-Ħaddiema, it-tabib Paolo Boffa, ħass il-ħtieġa li jikteb fil-gazzetti biex jagħmilha ċara li l-partit kien jikkundanna l-komuniżmu u żied li f'Malta fortizza Ingliża ma setax ikun hawn partit komunista. Mhux hekk biss, anzi qal li jekk fih dan il-Partit tal-Ħaddiema kien hemm xi individwi bi twemmin komunista, dawn kellhom jiġu miċħuda u mwarba.
F'nofs l-1933 imbagħad it-tabib Boffa nieda proċess biex il-Partit tal-Ħaddiema jieħu triq aktar moderata. Il-2 ta' Lulju, l-Empire Theatre, il-pjazza ta' Raħal Ġdid. Boffa indirizza konferenza fejn tkellem fid-dettall dwar id-deċiżjoni li kien ħal Partit tal-Ħaddiema biex jibda l-ismu u biex jibda l-arma u l-bandiera tiegħu. L-isem il-ġdid kien il-Partit tax-Xogħol. Boffa qal li l-partit biddel ismu għal raġuni li rrid jiddefendi kull xogħol anke lil kapitalisti li jagħtu x-xogħol lil ħaddiema. Dwar l-arma spjega kif l-ewwel arma kienet tibgħat messaġġ li l-Partit tal-Ħaddiema kien lest jiddefendi biss lir-raġel tax-xogħol tal-mazza. L-arma ġdida kellu jkun fiha l-arma ta' Malta bil-kuluri abjad u aħmar fuq sfond ikħal għax Malta kienet parti mill-Imperu Ingliż. Fuq l-arma ta' Malta kellu jkun hemm flambeau li kien jirrappreżenta progress, dawl, intellettwalità u mħabba. Imbagħad fuq barra kellu jkun hemm ċirku isfar simbolu tal-fatt li l-Maltin u l-Awċin kienu kattoliċi, apostoliċi Rumani bil-kliem il-Partit tax-Xogħol fih. Ġoli franta żewġ tal-snin sal-luċ Is-sentenzi mogħtija fit-tmiem il-ġuri tal-ħomor inħaffru biss aktar minn 5 snin wara li ngħataw f'Novembru 1938. Għadna kemm segwejna fuq fom kulħadd. Ġrajiet mill-modi b'kitba ta' Mark Farrugia, qari ta' Claudette Tabela Baldacchino, b'issem ta' Mark Doneo, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio.